Wara li l-Partit Nazzjonalista poġġa lill-Gvern taħt pressjoni minħabba l-art tal-Corinthia f'San Ġiljan, issa ġi żvelati li reġgħu bdew id-diskussjonijiet rigward il-prezz li qed jintalab. Dan hekk kif art li jistmata ma' 800 miljun euro fl-aktar żona lussuża ta' San Ġiljan kienet se tinbeħ mill-Gvern għal farka ta' dan il-valur, jiġifieri 52 miljun euro. B'dan l-aħħar żvilupp jibqa' l-fatt li sa issa ħadd ma jaf kemm il-Gvern se jġib tagħha din l-art. Mhux ċar lanqas x'tip ta' kalkolu se jintuża biex issir il-valutazzjoni l-ġdida u x'se jiġri mill-valutazzjoni tal-art tal-ITS bis-swit tagħha illi diġà ingħatat. Il-Partit Nazzjonalista ilu ġimgħat sħaħ jinsisti li dan id-deal tal-Corinthia jitressaq għad-dibattitu parlamentari. Intant l-erba' filgħodu tfaċċa fuq TVM iċ-Chairman tal-Grupp Corinthia Alfred Pisani li ġie mistieden fil-breakfast show tax-Xandir Nazzjonali. Hawn Pisani stqar li din l-art hi tagħhom u ftaħar li l-pajjiż se jdaħħal 52 miljun. Mistoqsi għalfejn dan il-proġett qed ikun suġġett għal tant kritika, Pisani wieġeb hekk. Jarawna sbieħ ma nafx. L-art in kwestjoni bħalissa hija mogħtija b'ċens li jiskadi 75 sena oħra u sa issa xorta hija art pubblika. Għalkemm iċ-Chairman tal-Corinthia jaħsibha mod ieħor. Imma din wieħed irid jikkonsidra l-fatt illi l-art hija tagħna. U l-punta ta' dipartenza hija minn hemm. L-art fir-realtà għandha valur ta' madwar 800 miljun euro imma l-Grupp Corinthia bid-deal li għamel Konrad Mizzi ingħataw iċ-ċans esklusiv li jixtruha biskont qawwi għal prezz ta' 52 miljun euro. Mistoqsi kif se jinstab bilanċ biex il-proġett jikkuntenta lil partijiet kollha konċernati, Pisani wieġeb hekk. U jrid jikkuntenta lilna wkoll u x'hekk, jiġifieri aħna għandna choice li nibqgħu kif aħna jew nidħlu f'dal proġett, il-pajjiż se jdaħħal 52 miljun. Fl-intervista ċ-Chairman ikkommetta ruħu li titneħħal klawżola kontroversjali ta' reklamazzjoni tal-art li tinsab f'dan id-deal. Aħna ma rridux jista' jnaħħuha. Alfred Pisani qal li dan il-proġett qed isir għal pubbliku. Iżda meta tkellem dwar il-blokok appartamenti li jrid jibni mal-baħar u ammetta li dawn se jinbjaw id-doppju tal-prezz. Aħna immorru nġibu l-klijenti aħna, mhux se noqogħdu nistennuhom jiġu, tajjeb, u definitament il-prezz tagħna jkun ir-doppju ta' ħadd ieħor. Numru ta' NGOs waqdiet qed jaġġezzjonaw bil-qawwi għal mod kif sar dan id-deal.